Ali Mohammed Ibrahim ta' 27 sena ġie kkundannat sentejn ħabs u mmultat minn 100 euro wara li wieġeb ħati li kellu fil-pussess tiegħu pjanta u raża tal-kannabis u droga oħra sintetika f'ċirkostanzi li juru li ma kinux għall-użu esklusiv tiegħu. Ibrahim inqabad b'55 pakkett fil-komma tal-ġakketta, f'borża tal-karti u f'pakkett tas-sigaretti waqt rondi f'diversi ġonna Fil-Marsa. F'każ simili iżda separat Mohammed Susso ta' 23 sena baqa' jinżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li fl-istess rondi allegatament instab fil-pussess ta' 7 pakketti droga sintetika f'ċirkostanzi li juru li ma kinitx għall-użu esklusiv tiegħu. Mara ta' 29 sena wieġbet ħatja li kellha fil-pussess tagħha pjanta tal-kannabis u pont tal-ħadid. Il-qorti liberata fuq il-kundizzjoni li ma tagħmilx reat ieħor fi żmien 3 snin u mmultata 120 euro. Il-qorti ordnat ukoll il-qerda tal-ħaxixa u l-konfiska tal-arma. Il-mara kienet arrestata fl-imkien ma' żagħżugħ ta' 21 sena waqt rondi mill-pulizija mid-distrett ta' Żabbar. Fl-istess rondi, il-pulizija għamlu tfittxijiet fuq grupp ta' 20 persuna. Fuq 4 minnhom instabu droga suspetta ta' kannabis, grinders, miżien u pakketti ta' sigaretti b'joint. Żagħżugħ ta' 21 sena minn Bormla ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li wieġeb ħati li ħebba l-gwardjan lokali. Huwa kien akkużat ukoll li kkaġuna ġrieħi ħfief fuq il-gwardjan li ma bdiex l-ordnijiet, l-insolenta, li jagħmel teddid u li kiser il-paċi pubblika. Il-maġistrat ġew mifsud ħareġ ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-gwardjan lokali u ħeles lill-akkużat fuq diversi kundizzjonijiet, fosthom garanzija personali ta' 5,000 euro.